Illum ġejna hawnhekk ġewwa City Lounge fil-Belt Valletta biex nagħmlu intervista lil Melkin Pisani feluq l-10 snin fix-xena mużikali. Lift your head from underwater, feel the heat of in your skin. Turn your stone cold heart to fire, this is where it all begins. Feel the light healing your soul, cause now it's time. Tajda, nadaq xejk f'dejt inti fil-karriera tiegħek li ma diskieħixt? Bażikament il-karriera bdiet meta kelli 11 sena fil-verità. Meta n-nanna tiegħi ratni l-ewwel darba nkanta fuq palk tal-iskola u hemmhekk emnet li jiena nibda l-karriera tal-kant. Però ovvjament bħalissa qed niċċelebra kif qatt inti l-10 snin fix-xena mużikali meta mmorru lura fl-2007. Hemmhekk ħriġ l-ewwel kanzunetta tiegħi, l-ewwel single tiegħi bli Sam Burnin sewwa u komplementajta video mużikali. U ħloqt event ukoll fejn student il-media, tajt introduzzjoni tiegħi bażikament. U minn dakinhar law, ovvjament għaddew 10 snin, 10 snin ta' mużika, 10 snin ta' maturità. U kif ukoll inħoss 10 snin ta' suċċess għal dak li dejjem ħdimt għalih u fadalli x'naħdem. Naf li għandek ħafna diski fil-repertorju mużikali tiegħek fosthom Day of Evolution, I Got Me Good. Hemm xi diska partikolari li hija marbuta ma' qalbek? Mistoqsija sabiħa di. Infatti il-kanzunetta I naħseb hija l-iktar kanzunetta favorita tiegħi, l-iktar kanzunetta li għandha sentimenti għalija. Hija l-ewwel kanzunetta tiegħi li rnexxiela tikseb l-ewwel post fiċ-charts lokali ta' Malta għal-ġimgħa sħaħ. U kif ukoll il-kitba fija hemm elementi personali wkoll meta kienet tinkiteb il-kanzunetta. Allura ovvjament jiena għalija dik il-kanzunetta hija morbuta ma' qalbi, għax hija wkoll kif qatt qabel. Issa l-ewwel kanzunetta li fetħitli iktar bibien u ta' suċċess fix-xena mużikali. Just feel the sun kissing your skin, feel the warmth, just take it in, feel the love, feel the love. Let the waves guide you to freedom, give you some. Summer Love hija popolari ħafna mal-fan base tiegħek, dan għaliex kien hemm il-kumpanija Blanco y Negro deċidiet li tippubblika d-diska tiegħek. Kif ħassejtek inti f'dak il-mument? Bażikament meta ġiet ippubblikata kienet xi ħaġa vera kbira lija, però dik il-kanzunetta għalkemm għaj hija kanzunetta speċjali għalija, però ma nistax ngħid li Summer Love mhijiex minħabba l-fatt li il-produzzjoni Italjana kienet qazlet lili bħala artist biex nkun il-kantant uffiċjali ta' din il-kanzunetta u qaluli allura isma' din qed naħdmu għalija biex tiġi ippubblikata ma' record label. Ovvjament, meta qaluli bl-news tipo bl-aħbar jiena vera ħassejtni vera kontent u ġvera. Kienet l-ewwel kanzunetta tiegħi minn dawn il-kanzunetti kollha li ovvjament kisbet suċċess ukoll barra minn Malta. Għax bdiet tintaq f'ħafna pajjiżi barra minn Malta, fosthom ħafna pajjiżi mill-Ewropa u niftakar ukoll kelli l-bib tiegħi min qiegħed l-Italja u qed jgħidlet nisma' l-kanzunetta tiegħek. Jiġri l-verità xi trid iktar fehmt li tkun taf li għandek nies li tafhom ma din ġo pajjiżi barra minn Malta u tisimgħu l-kanzunetta tiegħek. Jiġri hija xi ħaġa sabiħa ħafna għalina l-kantant, ġver. Hemm xi performances li bqgħu f'moħħok għaliex huma speċjali b'xi mod? F'matul dawn l-10 snin kien hemm ħafna performances fil-verità. Fosthom l-iktar li niftakar dawk ta' barra minn Malta kienu speċjali wisq għalija. Niftakar meta kantajt l-ewwel darba f'Miss World Bikini International kien hemm udjenza ta' kważi 7,000 ruħ, ġifieri ma l-ewwel bdejna b'udjenza kbira. U vera kienet ħaġa speċjali għalija, fehmt li titla' fuq palk kbir, preżentatur Taljan, kienet sari tusa għalija. U fil-qed nara ta' finti tara l-preżentatur fuq stazzjon Taljan, fil-qed tara jippreżenta. Kienet sabattajt lejl memorabbli. U kif ukoll ftit ta' sinilu kont ukoll il-kantant uffiċjali ta' Miss European, hemmhekk kienet ikbar minħabba l-fatt li qattajt ġimgħatejn sħaħ fil-Romanija, nitturja minn pajjiż ieħor mal-modelli mal-kontestanti kollha. U dejjem ovvjament f'kull event jiena nkun qiegħed hemmhekk qed inkanta. U ma jinqos il-final night, fejn ovvjament kien hemm ħafna stazzjonijiet televiżivi Rumeni.
tiġbju din is-serata. U jiena ovvjament kantant minn Malta, il-kantant uffiċjali ta' din is-serata ta' Sektaki. Importanti għal dawn il-modelli speċjalment tal-Ewropa ġvera. Ġuri kienet ċaġa sabiħa. Inti jiena tajt l-unur l-award ta' l-iktar żagħżugħ prominenti mill-Kunsill ta' Birk il-Kara. Kif ħassejtek meta ngħatajt dan l-award? Fil-verità qrib l-għaxar snin ġara dan. Għax kważi sena u nofsilu. Mela, niftakar meta ġejt nominat, ovvjament huma qalu li x-titlu, qalu li f'menti nominat għall-unur li ħajnata u wieħed minnhom ġieri fis-serata ta' Jum Birk il-Kara. Ma kontx naf eżatt l-isem eżatt it-titlu ta' x'ħan ikun, però qalu li ġejt nominat, qalu li biex nagħti deskrizzjoni qasira dwar dik is-sena tiegħi, mużikalment ovvjament, relatata mal-karriera tiegħi. U niftakar on the night, dak il-lejl ovvjament, ġejt intitolat l-unur ta' l-aktar żagħżugħ prominenti li għalija, kemm għalija, kemm għall-familja tiegħi u għal dawk kollha qribi kien unur payback ta' kif u wara dak ix-xogħol kollu li tkun ilek taħdem tiskanta kemm tħossok verament onorat u speċjali dak kif li ilhom iseguni daqshekk Birk il-Kara għax ovvjament ikollhom ħidma sħiħa mhux ġast jaħdu jagħtu l-unur xi ħadd imma ovvjament ikun hemm xhur sħaħ ta' ħidma biex jaraw li jiena vera ħammi nuqsu qed tifhimni. Kanzunetta li fil-verità naħseb laqtet ħafna nies ta' kull età u għadhom semmu li sallum stess jiġifieri kull fejn mur xi ħadd ħajsemmili żgur. Hemm vera hija kienet qed nista' ngħidu hekk challenge li xtaqt nagħmel lili nnifsi kont qed niddiskuti ma' producers Vedis, però sfortunatament ma setax il-ħaqa jiġifieri bħala produzzjoni kollha. Fizmin stipulat. Allura kont kellimt ma' producer Malti Cyprien li ħad li ħsieb il-produzzjoni hu, fil-verament tal-kelma hija suċċess anke il-mod kif ħadem fuqha u l-ħsejjes li ntużaw. Unkomplu din il-kanzunetta ħadet kif taqbad tajt, ħadet dak il-pass spinta l-qudiem meta ovvjament intażlet minn ħames websites, major websites fiċ-Ċina biex hemmhekk kun il-video mużikali li ħadimna lih, ovvjament jintwara wkoll fiċ-Ċina. Hija kanzunetta li kellha elementi etniċi u ċiniżi. U ovvjament donna niżlet tajjeb, ma x'fil-verità hemmhekk ukoll tindaq. Sew, ġifiri, qed ikolli feedback tajjeb li għadha issa qed tindaq sew bħala kanzunetta. Li għalija wkoll ħriġ mhux barra mill-Ewropa ma l-Orient. Kontinenti, hux vera. Xi kwalitajiet għandu jkollu kantant biex jikseb is-suċċess li ksibt inti tul dawn l-għaxar snin. Jiena nemmen ħafna li s-support mill-familja huwa l-bidu ta' dan kollu. Għax, il-għala, il-karriera tal-kant hija bħal-investiment. Inti qed tinvesti f'xi ħaġa biex ikollok is-suċċess u tirnexxi. Jew aħjar biex tirnexxi mbagħad ikollok is-suċċess. Jiġifieri jekk inti mhux ikollok dan is-support, dik hija naqa' żgħira ta' drobek. Imma ovvjament tittaħdem għaliha. Fehmt, jiġifieri tittaħdem, tittirsisti, taf li ħajkun hemm min jagħlaq lek il-bieb, ħajkun hemm min ħajftaħ lek il-bieb, jiġifieri ħassib kull tip ta' disappoint. U dak li jagħmlek vera artist komplut li inti ħadd aċċetta jekk bniedem għalaqlek il-bib, inti ħadd aċċetta li bniedem kritika kostruttiv, ta' ġifieri bniedem kritika għall-ġid. Ġifieri jekk inti minx lest taċċetta dawn l-affarijiet nemmen li inti ġa għandek problema. Fent biex tirnexxi fil-ħajja tiegħek u fil-karriera tiegħek in anything fil-verità dak kollu li tkun tixtieq tagħmel. U nemmen id-determinazzjoni u s-support u li kollok viżjoni huma l-aqwa tliet elementi biex inti kollok karriera ta' suċċess. Kieku kellek tagħti xi ftit pariri għal min jixtieq jibda fuq il-passi tiegħek bħala kantant, x'pariri tagħti? Fil-verità, kif għadna fil-mistoqsija ta' qabel, naħseb l-importanti li jemnu fihom infushom, importanti ħafna, jsibu l-istil tagħhom, importanti l-istil ifhmu ħafna kantanti versatili, pereżempju jien ħossni waħed minn dawk li kantant versatili. U nista' nbiddel, fimt, il-vuċi t-tieni li nista' nbiddel, però ovvjament,
maċċorta għandek toqgħod fil-limiti tiegħek, jiġifieri, fimt ma tagħmilx l-impossibbli. Il-viżjoni hija importanti ħafna. Dak li timmemorizza inti u li tixtieq tipprova tfasslu fi pjan għas-suċċess. Xi pjanijiet għandek għall-futur? Hemm xi diska fil-pipeline? Fil-verità bħalissa naħdem fuq il-kanzunetta l-ġida tiegħi Glow. Kanzunetta l-qalbi ħafna din ukoll. Naħseb bħalissa qed naħdem fuq diski li vera huma hekk rib tiegħi. Kanzunetta messaġġ. Xorta għandha stil dance, ġuri nista' ngħid li ħanerġa' nkun fix-xena li kont qabel id-dance kummerċjali, però messaġġ, il-lirika qed tibgħat messaġġ. Qed naħdmu fuq il-video mużikali li ħajkun il-lonċjat fil-ġimgħat li ġejjin. Hopefully għall-aħħar ta' dan ix-xahar, ix-xahar tal-Lulju, għalija x-xahar tal-birthday, ġuri xahar speċjali dan għalija. Naħseb dan bħalissa qed naħdem ħafna fuq ġifieri dan il-proġett tal-video mużikali u kif ukoll nara ċ-ċelebrazzjonijiet tiegħi flimkien mal-familja, ħbib tiegħi u dawk kollha li ħadmu miegħi tul dawn l-għaxar snin f'event li ħankun qed norganizzaw ukoll fl-aħħar ta' dan ix-xahar hawnhekk ġewwa City Lounge stess. Jiena nirringrazzjak talli lqajtni bħala ġurnalista li qed nintervistak, nawguralek u nixtieqlek kull suċċess possibbli. Grazzi lilek ħafna Denise tal-ħin tiegħek ta' dedikazzjoni li ovvjament biex nagħmlu dan possibbli, veru? Nixtieq nirringrazzja ħafna li City Lounge li laqgħana hawnhekk uffiċjalment biex isir dan il-filmat. Nixtieq nirringrazzja wkoll l-isponsors kollha li qed jaħdmu miegħi speċjalment f'dawn il-mumenti daqshekk importanti għalija li qed niċċelebra ftit u xejn. Nixtieq nirringrazzja l-familja tiegħi, t-tfajla tiegħi, ħbieb, il-fans kollha tiegħi, dawk kollha li jgħinuni b'xi mod u jkunu hemmhekk għalija. Minn qalbi nixtieq nirringrazzjahom ħafna. Għax kieku ma jkunux huma dan ma jkunx possibbli Denise vera. Nawguralek. Grazzi ħafna, grazzi. It's time.